قلبي تشفي Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla l-Missier, l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti ġbarna hawnhekk f'din l-għodwa sabiex hawn fil-preżenza tal-Alla nnifsu u fil-preżenza tal-Verġni Mqazza Marija nitolbu biex l-istess laqatana ta' dolodu tenna nifmu l-Ewkaristija jiġifieri permezz tal-kelma tal-Alla, permezz tal-Ewkaristija nfisha, tatina lilna li narfu nikkumbattu il-maltempati li jiġru fil-ħajja tagħna. Illum il-Vanġelu ħajdilna illi l-Apostli wkoll meta kienu fuq il-baħar ħakmithom it-tempesta, beżgħu li se jerqu, ħarsu lejn Ġesu. Ġesu waqqaf u waqqaf il-maltempa għal kollox. Għalija u għalikom anki Ġesu illum fil-maltempati ta' ħajjitna, fil-problemi, f'dak kollu li taqqal il-ħajja tagħna, Ġesu lest biex jikkalma u jikkalmalna it-tempesti li ħafna drabi insibu ruħna wiċċ imbuċ magħhom. Ejjew għalhekk dan is-sagrifiċċju qaddis tal-Qudiesa nitolbu maħfra lis-Sinjur Alla tan-nuqqasijiet tagħna. Illum ukoll qegħdin nagħmlu t-tifkira ta' il-Beatu Nazio Falzon, katekista kbir ħafna li fi żmien il-kolonja Ingliża għamel ħafna ġid u għamel ħafna konverżjonijiet ta' diversi Baħrejn u Ingliżi oħra. Nitolbu lil Mulej Alla biex aħna wkoll fil-ħajja tagħna nkunu wkoll katekisti li nwasslu il-kelma tal-Alla, infittxu illi ninformaw lil nfusna b'dak kollu li jiġri madwarna sabiex il-ġudizzju tagħna fuq it-tajjeb u l-ħażin ikun wieħed rett, ikun wieħed veru u reali. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju suffraġġju tal-irwieħ ta' Marija Nazzarenu u l-familja Mifsud. Ħenna lina Mulej, għaġnibna kontra, uri lina Mulej it-tiba tiegħek. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, nitolbu. O Alla ta' dejjem u li tista' kollox, fil-ħnina tiegħek kattar fina il-fidi u għamel li ngħixu bija tassew biex bl-intercessjoni tal-Beatu Nazio Falzon hija sseddaqna bħalma glorifikajt lil Nazio Falzon li żamm sħiħ sal-aħħar fit-tixrid tal-kelma tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien, malli beda jisbaħ, l-anġli bdew jaġru lil Lot u jgħidulu: aqbad lil martek u ż-żewġ tibniet tiegħek li hawn miegħek li ma tinqeritx fil-kastig tal-belt ta' Sodoma. Lot beda jitnikker, imma dawk l-irġiel qabduh minn idu lilu lil martu u ż-żewġ tibniet tiegħu minħabba l-ħniena tal-mulej għalih u ħarġuh u wasluh il-barra mill-belt. U malli ħarġuhom il-barra qalulhom: aħrab għax hemm ħajtek fin-nofs, la tħares warajk u anqas tieqaf imkien f'dawn l-inħawi. Aħrab lill-għoljiet li ma tinqeritx. U Lot qalilhom: le sidi, ara, sissa sab ħniena f'għajnejk il-qaddej tiegħek u bil-kbira ħniena li wrejt miegħi biex issalvajt li ħajti. Imma jiena ma nistax naħrab lill-għoljiet bla ma tilħaqni il-ħarsa minn mut. Ara, hawn din il-belt fil-qrib, ħa niskennem, belt żgħira hi, ħalli naħrab u niskennem, mhix belt żgħira u binsalva ħajti. U wieġbu: ara, jien se naqtalek xewqtek f'din il-ħaġa wkoll. Minix se neqret il-belt li jetli, fittex aħrab hemmhekk, għax ma nista' nagħmel xejn qabel ma tasal hemm. Għalhekk semmew din il-belt Soar. U x-xemx kienet tila fuq l-art meta Lot wasal Soar, u l-mulej bat ix-xita fuq Sodoma u Gomorra, xita ta' kubrit u nar mismewwit mingħand il-mulej. U qered dawk li bliet u l-inħawi kollha ta' madwarhom, u l-kull min kien jammar fihom, u l-ħdura kollha tal-art. U l-mara ta' Lot ħarset lura minn warajh u saret plier tal-melħ. U Abram qam filgħodu kmieni u rieħiela lejn il-post fejn kien hemm qatt quddiem il-mulej u ħares lejn Sodoma u Gomorra u fuq l-art kollha ta' madwarhom u ra li kien tila id-duħan mill-art bħad-duħan ta' forn. Meta Alla qeret il-belt tal-Wita, Alla ftakar f'Abram u ħareġ lil Lot minn nofs il-qerda meta qeret il-bliet li fihom kien jammar Lot. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien: tjubitek mulej u quddiem għajnejja. Tjubitek mulej i quddiem għajnejja. Ġarrabni mulej warbilni, iflili moħħi u qalbi. Tjubitek quddiem għajnejja. Imxejt skont is-sewwa tiegħek flimkien, tjubitek mulej i quddiem għajnejja. Todnix man nies midimba, anqas ma min ixerret id-dmija, dawk li għandhom f'idejhom il-ħażin u fleminthom rigali qarrieqa flimkien. Mulej i quddiem għajnejja. Iżda jiena nimxi bl-ħtija, eħlisni jien toħenna għalija, jiena b'riġli wieqaf fil-wita, fil-ġema mulej lilek imbierek flimkien. I quddiem għajnejja, inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja. Jiena il-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu tala fuq dgħajsa u d-dixxipli marru warajh u qamet taqliba kbira fuq il-baħar. Hekk li l-mewġ beda jgħatti d-dgħajsa, iżda hu kien rieqed. Id-dixxipli resqu fuqu, qajmuh u qalulu: salvana mulej, se nintilfu. U qalilhom: dan il-biża' kollu għalfejn, ja nies ta' fidi ċkejkna. Imbagħad qam ordna lill-irjieħu lill-baħar u weqgħet kalma kbira. Dawk staġbu u bdew jgħidu: dan xi bniedem hu bissa l-irjieħ u l-baħar
jisimgħu minnu il-kelma tal-mulej. Eżis ħuti kif edna fil-bidu fl-introduzzjoni għal quddiesa, il-ħajja tagħna ħafna drabi fil-vjaġġi tagħna li nagħmlu, il-vjaġġ tal-ħajja, niltaqgħu ma' diversi maltempati, ma' diversi mumenti diffiċli u sitwazzjonijiet qal u li xi kultant nkunu se nibdew neqtew qalbna. Huwa proprju llum Ġesu li kif qalilna l-Vanġelu Ġesu kien rieqed id-disċipli għalkemm Ġesu kien preżenti imma ħassewhom diffikultużi għall-aħħar. Huwa proprju Ġesu għall-għajta tal-apostli u jġib kollox postu. Eżistijaj. L-unika ħaġa li nistgħu nagħmlu fil-mument sikoroħ tal-ħajja tagħna huwa li nqajmu lil Ġesu. Mhux għax Ġesu huwa rieqed, imma ħafna drabi aħna nkunu reqdin, medijin l-affarijiet xi kultant tad-dinja, aljenazzjonijiet u x'naf jien. Huwa Ġesu li jqum bl-ordni tiegħu bidejh miftuħa u wkoll jordna biex it-tempesti tagħna ma jibqgħux jagħtuna ġewwa. Hawnhekk Ġesu jurina illi għandna nkunu verament lesti l-ewwel qabel kollox għat-tempesti li jistgħu jinqelgħu fil-ħajja tagħna, imma fuq kollox Ġesu jridna li nkunu dejjem attenti. Attenzjoni kbira lejn il-preżenza ta' Ġesu. Jekk nitilfu l-Ġesu fil-ħajja tagħna, ħafna drabi il-ħajja tagħna ma tibqax li hi. Għaliex il-ħajja tal-bniedem iktar u iktar tan-nisrani tagħmel sens jekk verament temmen mhux biss ma temmen il-kelma talla u dak li temmen twettqu. Ejjew għalhekk nitolbu lil mulej, ngħidulu mulej jiena nemmen li inti tagħmar fil-qalb tiegħi. Mhux l-ewwel darba li nippreferi li nħallik rieqed ġo fija biex ma tagħtinix fastidju. Ħanqajmek mulej ma' kull nifs li nieħu biex ikolli l-qawwa li nħares bajnejk lejn dak kollu li jiġrili. L-aktar speċjalment fil-mumenti meta nħossni se naqta' nifsi se nereq. Meta nitlef kull tama bil-wifqa. Alla tagħna huwa għajn taslim u jmexxi l-istorja tal-bnedmin lejn is-salvazzjoni. Nitolbuh ngħidulu mulej jmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Mulej biex il-Knisja taraf fil-momenti tal-prova l-okkażjoni f'waqta li tqawwija fil-fidi nitolbu. Biex il-bnedmin ifittxu soluzzjoni għal problemi ta' żmienna billi jimpenjaw ruhom biex bil-moħħ u l-qalb tagħhom b'ġenerosità kbira jirrispondu għal ħtiġijiet tal-oħrajn nitolbu. Biex dak li għandu l-qawwa jsikket ir-riħ u l-baħar iġib tranquillità u paċi fil-qalb ta' min mhux kapaċi jħobb u jaħfer nitolbu. Biex l-Ewkaristija preżenza reali ta' Kristu fostna tkun il-wens tagħna fil-bżonnijiet ta' dan il-vjaġġ li aħna lejn Alla mexjejn nitolbu.
nitolbu għal paċi fid-dinja, speċjalment fil-pajjiżi fejn m'hemmx paċi, ġilied biss u dmija. Nitolbuk Mulej biex tagħti lill-awtoritajiet ta' dawn il-pajjiżi ifittxu soluzzjonijiet mhux fl-armi tal-gwerra, imma fil-li jaqirdu l-gwerra bil-paċi nitolbu. U Alla ta' ħajjitina il-talba tagħna, aħna fik biss inqedu l-fiduċja tagħna, int li jintalla u tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Mbierek inkun li Alla tal-ħoq inkollu għaxu tubitek tajt għal-ħobs li għedin nofruli. Rat tal-artu xogħol il-bniedem li minnu sirarina għal-ħobs tal-ħajja, mbierek Alla għal-dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajdna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja, xogħol il-bniedem li minnu sir għalina x-xorb tar-ruħ. Għana Mulej Alla tagħna li unedma quddiemek. Għamel il-kun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej bin Zamiti, Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej fit-tifkira tal-Beatu Nazio Falzon nofrulek fuq l-artal imqaddes id-doni tagħna biex ikunu tal-akbar glorja għalik. Fil-ħniena tiegħek jaqalowna il-kotra tal-grazzi tiegħek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfaw lubna l-fuq. Niżuħħaj lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej, Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr. Bil-ħajja tal-għaġeb tal-qaddisin tiegħek, inti dejjem timla l-Knisja b'qawwa ġdida, tagħti lilna xhieda sħiħa ta' mħabbtek. Int ħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' talb li dejjem jagħmlulek għalina ħajseħħal kollox il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni. Għalhekk Mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Mbierek min ġej fisem il-Mulej u sanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem
ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex min rajh ibati ħajl ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħa il-kalċi, reġa rat il-ħajr tal-disċiepli tiegħu qal: ħudu ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana li tolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadina f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqijiet, is-saċerdoti u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar fl-erwieħ tal-qaddejja tiegħek Marija, Nazzarenu u l-familja Mifsud li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kon nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Beatu Nazju Falzon, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu Sidna. Be Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aghfrinna dnubietna għal ma naħfru l-minoħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw l-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek: nħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dubietna,
Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għas-slim u laqda li inti trid fija, li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxejn. Paċi magħkom. Il-paċi. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' sib. Ħaruf tal-Alla li tneħħid nubiet ta' dinja. بالهدمة الشوية الصوت وتتاكد أي مدين ويسلم حديد دانو الحرف تالا دانو li jneħħid nubiet ta' dinja. ħenjin dawk li huma mistiedna għal dell-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlejx li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristi ħarisni għal ħajja ta' dejjem.
Gloria lil-Missier, lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lil-Missier, lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Gloria lil-Missier, lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Mulej Alla tagħna il-misteri qaddisa li għalihom inġbarna fit-tifkira tal-Bijatlu Nazju Falzon jagħtuna salvazzjoni u s-slim ta' dejjem bi Kristu Sedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. Darek ġejna ħna, iżintiti għana, Madonna tapinu